Malti u Tunezin inżammu arrestati wara li wieġbu mhux ħatja għal akkużi ta' traffikar ta' persuni u kriminalità organizzata fost l-oħrajn huma tresqu l-qorti l-4 wara nofsinhar brabta mal-każ tal-iżbark illegali ta' diversi immigranti fil-lejl ta' bejn it-13 u l-14 ta' Settembru qrib il-Power Station ta' Dellimara. Iż-żewġ imputati huma Roger Manjon ta' 64 sena minn Birzebbuġa u Mohammed Derbel ta' 46 sena minn Tunezija. Il-prosekuzzjoni mexxija mill-ispetturi Karl Roberts u Lajdin Zammit spjegat ir-raġunijiet għall-arrest ta' żewġ imputati. Fil-fatt huma spjegaw kif l-akkużi fil-konfront ta' Derbel u Manjon jinkludu dawk li organizzaw għaqda ta' persuni bil-ħsieb li jagħmlu reati kriminali u li jassoċjaw ruħhom flimkien bilan li jagħmlu delitt f'Malta fost oħrajn. L-arrest ġie kontestat f'isem Derbel. Madankollu wara diversi sottomissjonijiet miż-żewġ partijiet, il-qorti ddikjarat li l-arrest kien wieħed validu. Meta d-difiża taż-żewġ imputati talba ta' ħelsien mill-arrest, il-prosekuzzjoni oġġezzjonat għal din it-talba għal diversi raġunijiet fosthom fuq biża tal-tranx tal-provi. Wara sottomissjonijiet bejn iż-żewġ partijiet, il-qorti mmexxija mill-Maġistrat Marsien Farrugia ċaħdet it-talbiet għal ħelsien mill-arrest. Intant quddiem il-qorti tresqu wkoll 4 imputati oħra Sirjani li jisimhom ma jistax ixxandar f'bordni tal-qorti u ma ġew akkużati bit-traffikar ta' bnedmin kif għenu lil persuni jinżlu l-art minn fuq id-dajsa u ma wieġbu li huma ħatja. Fid-dawl tal-kooperazzjoni tagħhom fl-investigazzjoni tal-Pulizija u tal-ammissjoni bikrija tagħhom, il-qorti tat lill-4 imputati sentenza ta' sena ħabs sospiża għal 3 snin.